Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn innota l-iskarsezza tal-mediċini bħala sfida madwar id-dinja, riżultat ta' tnaqqis fil-produzzjoni ta' mediċini partikolari marbuta mal-infezzjonijiet minħabba nuqqas ta' ħtieġa għalihom waqt il-pandemija. Qal li l-esperti jistmaw li biex is-sitwazzjoni tiġi lura għan-normal mistennija tieħu xhur, iżda rrimarka li Malta qed tkun proattiva u timmitiga kemm tista' din l-iskarsezza li anke jekk torqod lis-settur privat, il-Gvern jinteressah minnha u qed jaġixxi. L-aktar li qegħdin naraw skarsezzi huma fis-suq privat. U għalkemm il-Gvern mhuwiex responsabbli għalihom direttament li jġibhom xorta jinteressana u allura xorta qegħdin nagħmlu l-isforzi kemm mal-importaturi kif ukoll mal-chambers rispettivi li jirrappreżentaw dawn l-importaturi biex niffaċilitaw kemm jista' jkun illi ma jkunx hawn skarsezzi li qed jinħass madwar id-dinja ġewwa pajjiżna. Qal li f'pajjiżna qed jinstabu mediċini differenti li madwar l-Ewropa huma out of stock. Dan riżultat li l-awtoritajiet qed ikunu proattivi b'xiri ta' mediċini minn swieq differenti. Informat li millum stess l-antibiotiċi syrups li kienaw li madwar l-Ewropa kollha u f'ħafna pajjiżi oħrajn hemm skarsezza kbira llum qegħdin huma available fl-ispiżeriji Maltin u anke mediċini oħrajn illi wieħed qed isib diffikultà barra l-pajjiż f'Malta ħafna minnhom qegħdin insibuhom għax qed inkunu daqshekk proattivi kemm billi tinfittxu swieq differenti kif ukoll billi qegħdin nużaw il-kuntatti li għandna ma' aġenziji barranin biex kemm jista' jkun mhux biss il-mediċini li jġib il-Gvern imma anke dak li jġib il-privat ikunu available għall-poplu tagħna. Id-Deputat Prim Ministru fisser li l-iskarsezza ta' ċerti mediċini hija ta' sfida internazzjonali. Fl-Irlanda ġew irrappurtati mal-200 tip ta' mediċina out of stock filwaqt li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa ħolqot kumitat ristret lill-Ministru għas-Saħħa Malti intalab ikun membru fih biex jindirizza s-sitwazzjoni. Il-Ministru tas-Saħħa irrimarka li anke jekk il-Gvern Malti iġib madwar 2000 mediċina huma waħdiet li jkunu mhux aċċessibbli għal ftit ġranet, il-Gvern irid jibqa' jaħdem biex l-iskarsezza ma tinħassx wisq. Innota kif fil-waqt li fl-2012 il-pajjiż kien jonfoq 64 miljun euro fuq xiri ta' mediċini, din is-sena il-Gvern qed jinvesti kważi 4 darbit aktar, jiġifieri 230 miljun euro. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet li fija indirizza il-kwistjoni tal-mediċini, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn innota l-ineżattezzi li qed issemmi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista biex toħloq alarm bla bżonn fosthom li mhux tingħata l-ekwivalenti tal-mediċina Xeralto meta fil-fatt din diġà ingħatat lil 6,000 ruħ. Id-Deputat Prim Ministru semma iżjed ineżattezzi tal-Oppożizzjoni. Ironikament il-bieraħ fil-faċċata ta' qoddim tan-Nazzjon waqt li kienet qed tagħmel intervista l-Onorevoli Buttigieg fl-ewwel faċċat kienu qegħdin jirrapportaw kif is-sitwazzjoni mhijiex out of stock ġewwa Malta għax kienu qegħdin jgħidu jirrapportaw storja illi persuna mar jixtri mhux għax kien intuturat biex ħodha b'xejn, mar jixtri krim illi ma sabux fl-ispiżerija imma mbagħad ġie Mater Dei u xraħ minn Mater Dei. Kieku kienet out of stock ma kinux ibejgħulu Mater Dei. Jiġifieri il-bira stess in-Nazzjoni konferma kif iva l-mediċini huma in stock fil-privat kien hemm tant nuqqas li hemm madwar id-dinja kollha, anke hemmhekk qegħdin nitlu ngħinu lill-privat biex kemm jista' jkun innaqsu din il-problema ġewwa pajjiżna.